Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela xi qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Nadja Mifsud. Nadja hija għalliema tal-Ingliż kif ukoll traduttriċi letterarja u ilha tgħix fi Franza għal dawn l-aħħar 18-il sena. Hija l-awtriċi ta' żewġ ġabriet ta' poeżiji, Zugraga u Kantuniera l-Bot. Hija qalbet għall-Franċiż diversi xogħlijiet ta' poeti u prożaturi Maltin, fosthom l-ewwel romanz ta' Emmanuel Mifsud fl-isem tal-Missier u tal-Iben, li kien ir-rebbieħ tal-Premju tal-Unjoni Ewropea tal-Letteratura fl-2011. Din it-traduzzjoni ġiet ippubblikata fi Franza f'Mejju li għadda. Allura Nadja, tgħidilna ftit xi qrajt dan l-aħħar? Mela, Antonella, l-ewwel nirringrazzjak tal-istedina. It-tieni nista' ngħid huwa li minħabba x-xogħol tiegħi ħafna drabi nkun qed naqra diversi kotba fl-istess ħin u b'lingwi differenti wkoll. Allura llum ġibt mijiet tliet kotba. L-ewwel tnejn li nixtieq nitkellem fuqhom huma l-ktieb ta' Joel Gallia Mal-Waqa' tal-Weraq u l-ktieb ta' Abigail Del Zammit Half Spine, Half Wildflower, li huma l-frott tal-laboratorju ta' traduzzjoni li kien qed isir fil-kuntest tal-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta. Huma żewġ kotba ta' poeżija, kull wieħed fih 10 poeżiji. Li huwa interessanti fihom huwa illi Joel u Abigail traduċew lil xulxin. Jiġifieri Joel ittraduċa x-xogħlijiet ta' Abigail mill-Ingliż għall-Malti, Abigail ittraduċiet ix-xogħlijiet ta' Joel mill-Malti għall-Ingliż. Tajjeb ħafna, qed nara li għandek ktieb ieħor. Iva, għandi ktieb ieħor fil-fatt u dan huwa All the Light We Cannot See ta' Anthony Doerr. Dan il-ktieb ġie ippubblikat sentejn ilu, is-sena li għaddiet rebaħ il-Premju Pulitzer. Huwa ktieb oħxon kif qed taraw fil-fatt swili ħafna l-jieli mingħajr irqat, ma huwa ktieb li verament iżommok. X'nista' ngħid dwaru? Da ma' 10 snin biex jinkiteb. Diffiċli wieħed jiġbor fi ftit minuti l-istorja kollha tiegħu. Li nista' ngħid huwa li il-kapitli huma qsar ħafna, jiġifieri min forsi jaqta' qalbu meta jara l-ħxuna, huwa ktieb li tista' ġorru miegħek u taqra kapitlu l hemm u kapitlu l meta jiġi ċans. Kif qed minix ħanipprova ngħid l-istorja x'fiha, nista' ngħid li hemm żewġ karattri ewlenin, fuq naħa minnhom għandna il-Marie-Laure li hija tifla Franċiża li ta' 6 snin tama. Fuq in-naħa l-oħra għandna tifel Ġermaniż li jismu Werner u dan jitrabba ġo raħal fejn kulħadd ta' ċertu età issir jibda jaħdem fil-minjieri. U allura l-ktieb ħajlaqana magħhom u ħanaraw kif jiżviluppaw. L-interessanti ħafna f'dan il-ktieb huwa fuq in-naħa Marie-Laure hija għamja, mela l-awtur ħajara kif jagħmel biex jagħtina l-esperjenzi tagħha permezz ta' kliem illi jinkludu s-sensi, ix-xam, is-smieħ, it-tomiet, il-mess. In-naħa l-oħra għandna it-tielet karattru li huwa r-radju. Huwa r-radju li jlaqqa lil Werner u lil Marie-Laure minix ħanejt kif, huwa l-arrej li jiskopri kif. Ir-radju fi żmien it-tieni gwerra dinjija kien mezz ta' teknoloġija li kien għadu pjuttost riċenti u kien mezz ukoll ta' komunikazzjoni li nistgħu nqabbluh mal-mobiles fi żmienna. Barra minn hekk l-awtur juża għandu ċertu preċiżjoni semantika meta qed jitkellem dwar ir-radju. Nista' nassigurakom illi huwa ktieb illi la darba taqbdu huwa diffiċli ħafna illi titilqu minn idejk. Unħallikom tiskopru x'jiġri wara li Marie-Laure it-tifla Franċiża u Werner it-tifel Ġermaniż jiltaqgħu ġewwa Saint-Malo li hija belt fin-naħa ta' tramuntana ta' Franza fi żmien l-okkupazzjoni Nazzista. Grazzi ħafna Nadja fuq dik in-nota ħajkonna nispiċċaw. Grazzi lilek Antonella. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna. Aħna nfakrukom li bejn id-9 u 13 ta' Novembru se jkun hemm il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb ġewwa Dar il-Mediterran għall-konferenzi. Għalhekk nistennukom tattendu. Sadattant narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.